Dawn il-filmati miġbuda minn fuq ajruplan tal-Aġenzija Ewropea Frontex jixħtu dawl fuq kif qed issir l-immigrazzjoni fil-Mediterran minn persuni mingħajr skrupli. Fil-filmati jidhru l-lanċa tas-sajt tirbon kandajsa żgħira warajha, hekk kif jaslu fuq il-post ftit il-barra mill-ibħra Taljani, l-immigranti jiġu mġela jiżbarkaw fuq id-dajsa żgħira bil-lanċa titlaq mill-post u tħallihom għarrieħhom sakemm jiġu salvati. Il-ġurnal Taljan Corriere della Sera jirrapporta li l-lanċa tas-sajd in kwistjoni kienet interċettata fi bħra internazzjonali u ordnata tidħol fil-port tal-Ikata fin-nofsinhar ta' Sqallija. Il-Pulizija Taljana arrestat is-7 persuni li kienu abbord, 6 Eġizzjani u Tunezin li mistennija jitressqu b'akkużi ta' traffikar ta' persuni. Dan l-inċident huwa biss wieħed mill-għexieren jekk hux mijiet ta' vjaġġi fil-Baħar Mediterran. Stqarrija tal-Frontex tajt li kif mistenni ix-xahar ta' Mejju rażida qawwija ta' wasliet meta mqabbel max-xahar ta' qabel. L-ikbar ammont ta' vjaġġi seħħ fil-vant tal-Mediterran b'aktar minn 3000 vjaġġ interċettat. Il-maġġoranza kbira tal-immigranti minn dawn ir-rotot ġejjin mill-Afganistan segwiti mit-Turkija. Fiċ-ċentru tal-Mediterran, Frontex irrapporta żieda ta' iktar minn 1000 vjaġġ matul ix-xahar ta' Mejju. In-nazzjonalitajiet tal-immigranti li waslu fl-Ewropa minn dawn ir-rotot huma Tunezini, Alġerini u Pakistani. Fil-punent tal-Mediterran, il-Frontex tirrapporta iktar minn 1500 vjaġġ. Il-biċċa kbira tal-immigranti ġej mill-Marokk, Gini, Mali u l-Alġerija. Fl-aħħar nett matul Mejju kienu reġistrati iktar minn 500 tentattiv ta' immigrazzjoni illegali mill-Balkani. B'differenza ta' rotot oħra f'dan il-każ, l-immigranti kienu qed jippruvaw jaqsmu frontiera esterna tal-Unjoni Ewropea fuq l-art. Il-maġġoranza tal-immigranti huma mill-Afganistan u l-Iran. Iċ-ċifri tal-Frontex juru li minkejja żieda qawwija matul Mejju, is-sitwazzjoni almenu sa issa hi fl-istess silma tas-sena li għaddiet.